l eks ministru deputat nazjonalista Tonio Fenek il-ħin kollu jisip f'kontroversja. kontroversja Fl-istess ġimma l orti konfermat l li Fenek irċivar loċ minant tal-iskandlu ta' zejt ħarġetu koll aħbar li huwa direttur ta' font li tikun investigad war trasferiment ta' fondi b'mod li għan għal suspetti ta' frodi. U d-dim dawn il-kazi tlabna reazzjoni tal-web tal-Grupp Parlamentari Nazjonalista David Aġus. Naf fil li palissa il wieħed minn deputati tal-Partit Nazjonalista Tony Offenek il-li jgħati faċċa diversi kazi hemm fostom, dak il-li konfermat il-orti ill li irċiva il rigali minant l-iskandlu taż zejt U l istorja l ħarġet ukoll fil-Malta Today din il-ġimma li huwa direttur ta' fonti li qed investigat fl-Iżvezja. Ma nafx jekk inti tħossok x'komdu bih fil-Partit Nazzjonalista, kemm taħseb li qudiem dawn il-każi kollha fuq deputat wieħed il-Partit Nazzjonalista jista' xi jkun u ma nafx l-aħħar mistoqsija għaddew aktar minn minuta u Simon Buzuttil għadu ma'mel xejn qudiem dan il-każ. Kemm jista' Simon kredibbli? il B'l-skuza li kienet jitkellem dwar temi oħra Tonio Fenek baqa' jaħrab milli wieġeb dwar każi li anke l-kap tal-Oppożizzjoni ma jridx jitkellem dwaru. Dak li kellu jgħid u dak li kellna għamlu għal dak kienu politika nħalluha għal mument ieħor, però diġatlek dak li kellu jgħid u fa Tonio Fenek diġà. Dwar press conference ma tistax twieġeb il-mistoqsijiet. Fi program Cold Facts kien spiegat kif sar l-allegat er fuq il-klienti zvedizi mill-kumpanija li taħħa Fenek huwa direttur konna nufru bis felkin fans bħalazla li xu ma kienu għatiħalsuna. Bekkan kek il klient kien ikuni rrit fu għantiħor, ben qatt ma kien se iġri għalek sħaddim ta' din il-kumpanija. Komplew jispegħaw kif kienu jitolbu l-klient id-dettalji biex jitħlu fil-sistemi u jitrasferixxu kollox malajr fil-Felkin Funds. il-mod għarri anke billi semmew l-autoritajt zvedizi kienu trasferiti l-miljoni 50 zmin